1530 l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan taħt it-tmexxija tal-Grammastru Lilla Dam jaċċettaw l-offerta tal-Imperatur Karlu V u jieħdu lil Malta bħala l-bażi tagħhom. 1565 il-flotta Ottomana salpat lejn ix-xtut Maltin f'Mejju u damet sa Settembru tassedja bl-aħrax il-kwartieri tal-Birgu u l-Forti Sant'Irmu. Il-Kavallieri taħt il-Grammastru Jean Parisot de la Valette joħorġu rebbiħin. Jeqirdu l-flotta ta' Sulejman il-Magnifiku. 1566 fit-28 ta' Marzu titqiegħed l-ewwel ġebla tal-Belt il-ġdida fuq l-Olja Xiberras. 1572 il-Grammastru Lacassière jikkummissjona l-bini ta' knisja konventwali ġdida fil-Belt Valletta biex tibda tintuża flok dik li kellhom fil-Birgu. 1577 jitlesta x-xogħol fuq il-Knisja u tiġi inawgurata uffiċjalment sena wara. Hekk tibda l-istorja grandjuża tal-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, il-Knisja fil-qalba tal-kapitali tagħna. Faċċata sempliċi u modesta li tqarraq bik. Imbagħad tirfes l-adba ta' ġewwa u tilqak festa grandjuża ta' rikkezzi u debijiet. Xalata l-għajnejn li ma jlaħqux mal-att impressjonanti ta' arti prezzjuża li timla kull kantuniera. Ibqgħu miegħi biex niskopru aktar dwar it-teżori taħt dawn in-navi. Teżori taħt in-navi, is-sensiela illi matula se niskopru l-istorja, il-ġrajiet, il-grammastri, l-artisti, xi sigriti, fatti interessanti, kollha marbuta ma' dan il-ġojjel fil-qalba tal-kapitali tagħna. L-assedju l-kbir kien jiswa ħafna l-kavallieri, kienet rebħa fuq l-Ottomani li lilhom tagħthom ħafna qawwa. Il-Grammastru ta' dak iż-żmien, Jean Parisot la Valette, iddeċida illi il-kavallieri kienu ħajjibqgħu f'Malta kien hemm bżonn ta' belt ġdida iffortifikata biex tkun tista' tilqa' kwalunkwe sfida militari. Tinħoloq belt ġdida, il-Belt Valletta, bl-appoġġ ta' Papa Pio V li talab lil vari renjanti Kristjani ġewwa l-Ewropa biex jagħtu l-flus, jiddonaw kemm jista' jkun flus biex timbena din il-belt. L-arkitett jew inġinier militari li jintażel kien Francesco Laparelli da Cortona li ġie Malta u ġie kemm il-darba biex jiddiżinja il-fortifikazzjonijiet tal-Belt Valletta.
nagħmel pjan ukoll għat-toroq fil-Belt Valletta u li dina mill-ewwel kienet ġiet imposta bi speċi ta' grid, ġifieri li t-toroq kollha qegħdin kantunieri bl-angolu rett ħanejdu hekk. Ovvjament kien hemm xi tibdiliet minħabba il-konformazzjoni u l-ġeografija tal-Monti Xiberras kif nafuh li fuqha ġiet mibnija l-Belt Valletta, art li kienet ġiet iddonata minn nobli Xiberras lill-Ordni ta' San Ġwan biex jibnu il-belt ġdida tagħhom. Il-peninsula ta' Mount Xiberras kienet ideali għax huma kellhom ħafna xwieni u fuq il-lemin u anke xelluk kien hemm żewġ portijiet li kienu ideali għal dawn ix-xwieni. Jekk tara pjanta tal-belt tinduna li eżatt fin-nofs blokk sħiħ inżamm għal knisja konventwali tagħhom. Jiġifieri jidher mal-ewwel pjanta li jagħmel l-Apparelli diġà hemm il-blokk miżmum u hemm salib fuqu. Jiġifieri qabel l-oberges qabel xejn. Issa f'dak iż-żmien meta bdew jibnu San Ġwan fl-1572 il-stil tal-Barokk kien għadu ma daħalx, kien il-stil manjerista. X'inhu l-istil manjerista? L-istil manjerista huwa tranzizzjoni bejn dik l-arkitettura rinaxximentali li ġiet konċepita ġewwa Firenze, ġewwa li minn hemm ġewwa l-Italja, ovvjament illi mbagħad bdiet tespandi ftit mal-Italja kollha kif ukoll mal-pajjiżi ġirien tal-Italja. Fost il-pajjiżi ġirien ovvjament kienu Malta u allura l-kavallieri ħasbu li tajjeb ikun illi il-belt il-ġdida tinbena ovvjament fi stil kontemporanju ta' dak iż-żmien li kien l-istil manjerista. U dan narawh rifless anki f'bini importanti ġewwa l-belt grazzi għall-arkitett Girolamo Cassar illi fosthom bena it-Tempio Maggiore, it-Tempju Maġġur, dik kienet l-idea li tkun l-iktar knisja importanti ġewwa Malta u li fiha ikun hemm rifless ukoll l-istituzzjoni tal-Ordni ta' San Ġwan. Infatti, il-Knisja Konventwali hija l-preżenza fiżika tal-ordni sħiħa għax kull lang kien hemm langs differenti, kull lang qiegħda rippreżentata hawnhekk. Kull lingwa tal-ordni kienet ingħatat waħda mill-kappelli li nsibu fil-ġnub tal-Knisja. Dawn ġew iddekorati bl-isbaħ mod, kull lingwa tikkompeti ma' taħdejha. Il-pittura prinċipali ta' kull kappella tirrappreżenta l-qaddis patrun ta' dik il-lingwa. Pereżempju, fil-Kappella tal-Italja insibu l-kwadru ta' żwieġ mistiku ta' Santa Caterina, għaliex Santa Caterina hija l-patruna tal-kavallieri Taljani. Uħud mill-Grammastri huma midfuna f'dawn il-kappelli, skont il-lingwa li kienu ġejjin minnha. Monumenti grandjużi, iddekorati banġli u simboli juru l-virtujiet u l-kisbiet ta' dak il-mexxej. Dan huwa l-Grammastru Carafa, li fil-monument tiegħu nistgħu naraw ix-xena tal-battalja tad-Dardanelli, battalja li hu kien rebaħ meta kien għadu jmexxi l-flotta tal-Ordni. Apparti il-kappelli ta' 8 lingwi, insibu wkoll il-kappella tal-Madonna ta' Filermos, illum aktar magħrufa bħala l-Kappella tas-Sagrament. Din il-kappella kienet u għada sal-lum tattira numru kbir ta' devoti li jiġu jitolbu l-interċessjoni tal-Verġini. Fl-episodju li jmiss se nidħlu f'kull kappella u naraw mill-viċin ix-xogħlijiet tal-aqwa artisti tal-Barokk. Iżda issa inkomplu nagħtu ħarsa lejn l-istorja mlewna ta' dan il-katedral taħt amministraturi differenti matul is-żminijiet.
il-kavallieri Spanjoli li għandhom żewġ kappelli, hemm il-kavallieri ta' Franza kellhom tlet kappelli, jiġifieri hawnhekk biss tista' tara l-ordni fiżika kollha rappreżentata kollha kif inhi. U dina hija ħaġa importanti għax juri illi dak iż-żmien kważi kienu precursor tal-Unjoni Ewropea fej il-pajjiżi kollha ġew flimkien biex jiġġieldu għal oġġettiv komun illi kien li jipproteġi lill-Ewropa mill-Ottomani. Mhux l-Ottomani biss, imma anke wkoll il-kummerċ. Tista' timmaġina kieku l-Ewropa waqgħet kollha f'idejn l-Ottomani, l-Ewropa ma tkunx kif narawha illum. Il-pjanta tal-konkatedral kif nafuha illum hija l-frott tax-xogħol ta' Girolamo Cassar. Nafu però illi Francesco Laparelli da Cortona kien diġà prepara pjanta għall Knisja Maġġuri tal-Ordni, però dina ma ntażlitx għal xi raġuni il-kavallieri jiena nifhem illi taw istruzzjonijiet imbagħad lil Girolamo Cassar fi żmien il-Gran Mastru La Cassier biex il-Knisja tkun tirrefletti iżjed ħanejdulek il-Kostituzzjoni tal-Ordni. U għalhekk insibu 8 kappelli jew 7 kappelli kif nafuha illum u ovvjament ukoll xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi ġiet mitluba diġà mill-kavallieri rriedu illi n-nava prinċipali, in-navata, tkun kemm jista' jkun wiesa u kbira. Din hija xi ħaġa li bla dubju kienet uġieħ ta' ras għal Girolamo Cassar għax fil-fatt għal ħafna żmien il-Knisja Konventwali ta' San Ġwan hija l-iktar knisja wiesa ngħidu hekk fin-navata prinċipali. U dana ovvjament kien jirrikjedi li jkun hemm rinforzi fil-ġnub biex jifilħu u jissapportjaw ħanejdu hekk il-volta prinċipali li mbagħad tiġi impinġija minn Mattia Preti. Il-konkatedral ta' San Ġwan għadu jintuża biex isir il-quddies u kuljum fit-8:30 ta' filgħodu ikun hawn il-quddiesa. Ir-rettur tal-konkatedral ta' San Ġwan huwa Monsinjur Paul Carmel Vella. Bħala rettur ta' San Ġwan jiena issa ili prattikament sena u nofs, qisu bħalli kieku kont il-kappellan ta' San Ġwan. Bid-differenza li n-nies li jiġu San Ġwan il-maġġor parti mhumiex mill-Belt Valletta, ftit huma mill-Belt, fil-fatt nafhom fuq Ponot Subajja. U allura il-kongregazzjoni hija differenti. Meta tkun f'parroċċa jkun hemm dawk li aħna ngħiduhom dejjem ġo sakristija ma saqajn il-kappellan u ma nixxi ngħidu jkunu jgħinu, eċetera, importanti, ħafna importanti, għall-aħħar ma jkunux huma. Hawnhekk dik m'għandix. Allura hawnhekk jiena nipprova mill-aħjar li nista' anke pereżempju għandi waħda mill-Belt tiġi 2 actually jiġu janimaw il-quddiesa, għandi waħda minn Taslima tiġi kull Sibt u Ħadd tgħinni anke nqarben għax ikun hawn in-nies. U allura il-mod ta' kif jiena immexxi dak li hija liturġija hawnhekk, ovvjament niddependi ħafna mill-Arċisqof għaliex l-Arċisqof il-funzjonijiet tiegħu prinċipali jagħmilhom hawnhekk. Allura jien ovvjament f'konnessjoni kontinwa maċ-ċeremonjier tiegħu mas-segretarju mal-midja tal-Arċidjoċesi mingħajr dubju. Iżda l-Isqof mhux minn dejjem kien assoċjat ma' din il-Knisja, anzi fi żmien l-Ordni kienet teżisti rivalità bejn il-Gran Mastru u l-Isqof, tant li l-Isqof aqqas biss seta' jersaq lejn il-Knisja jekk mhux bil-permess. Relazzjoni bejniethom ma tantx kienet tajba ħafna. Iftakru li il-kavallieri kienu ordni reliġjuż ma kienux jaqgħu taħt il-ġurisdizzjoni tal-Isqof ma kienu responsabbli direttament tal-Papa, kien il-Papa biss illi seta jinterveni. San Ġwan imbena esklużivament bħala il-Knisja
konventwali tal-Kavallieri. L-isqof ma kellu assolutament l-ebda ġurisdizzjoni fuqha, anzi biex l-isqof jisseta jiffunzjona f'San Ġwan kien meħtieġ li jkun mistieden kemm mill-Gran Mastru kif ukoll mill-Gran Priur. Il-Gran Priur tal-Ordni kellu l-istess dinjità bħal-isqof. Għal-isqof sabuħu f'diffikultà kif sejjer huwa jamministra għal bżonnijiet tal-poplu illi dejjem jikber illi ma kienux taħt il-ġurisdizzjoni tal-Kavallieri, taħt il-ġurisdizzjoni tiegħu. Għalhekk is-soluzzjoni kien saba billi l-Knisja ta' San Pawl, anzi Knisja ta' San Pawl, imbniet b'donazzjonijiet kbar mill-kapitlu tal-katedral biex l-isqof seta' jiffunzjona fiha meta huwa jkollu bżonn illi jamministra l-ħtiġijiet tal-poplu ċivili. Kemm diffikultà anki biex l-isqof ikollu residenza palazz fil-belt. Assolutament di kienet rifjutata mill-Gran Mastru, mill-Gran Kunsil tal-Ordni. Din ir-rivalità bejn l-isqof u l-Gran Mastru waslet biex taħt it-tmexxija tal-Akassier il-Papa bat l-ewwel Inkwiżitur ta' Malta, Monsinjur Pietro Dussina. Dan kellu jaħdem mod indipendenti mill-isqof u l-Gran Mastru u jirrapporta kwalunkwe ereżijiet lill-Papa direttament. L-inkwiet kompla jikber meta tlestit il-Knisja konventwali u waslet biex tiġi konsagrata. Fl-assenza tal-isqof Gargallo minn Malta, il-Gran Mastru l-Akassier ma qadx jistenna, iżda minflok bata l-isqof ta' Monreale fi Sqallija, Monsinjur Ludovico de Torres. Gargallo, li sa ftit snin qabel kien il-Viċi Kanċillier tal-Ordni stess, ma ħax gost b'dan l-aġir u malli wasal lura Malta, ħaseb biex jibda jimxi bil-pinna u l-klamar mal-Ordni. Kien l-isqof Kaljares, Baldassare Kaljares, li mingħajr ma talab ebda awtorizzazzjoni xtara kwartier fil-belt u fiha bena il-palazz tiegħu. Kien hemm diffikultajiet kbar anke sakemm ġiet aċċettata mill-Gran Mastru Mendes de Vasconcellos illi assolutament ma rridx jaċċetta, però Kaljares kompla jippersisti u imbena ħaġa stramba hija di biex sara stramba ma ħaġa naturali li l-isqfijiet ta' Malta kollha ġeneralment kienu qabel ma saru isqfijiet kienu jappartenu lill-ordni, kienu kappellani konventwali. Kaljares stess kien l-awditur u l-konfessur tal-Gran Mastru Adolf de Winiarcourt. Però once li di bħal-istorja ta' Thomas à Becket, sewa l-Ingilterra, once li sar isqof mbagħad assolutament sar ir-rival tal-ordni. Dalwaqt insiru nafu kif inbidel it-titlu minn Knisja għal konkatedral u x'kellha x'taqsam il-kalligrafija ta' Napoleon ma' dan kollu. Iżda qabel nixtieqkom tiġu ftit miegħi ħalli nidħlu ftit f'waħda mill-kappelli tal-lingwi tal-ordni li jinsabu fil-ġnub tal-konkatedral. Din hija l-Kappella tal-Alvernja. Hija waħda mill-ewwel kappelli li ġew iddekorati bl-istil barokk. Ma nistgħux ma nħarsux darba darbtejn lejn dawn il-kolonni tant eleganti. Kurvaturi robusti, daqs kemm fini, tipiċi tal-arkitettura barokka tal-bidu. L-alternanza bejn iċ-ċelest lewn is-sema u l-kuluri l-ellex tad-deheb toħloq kontrast li jsaħħar. Il-kwadru jirrappreżenta l-martirju ta' San Bastian,
l-użu tal-chiaroscuro u influwenza diretta mit-teknika ta' Caravaggio. Il-pilastri huma mnaqxa b'girlandi ta' fjuri u weraq, simbolu tal-prosperità tal-ordni. Fuq il-bib li jagħti għall-kappella ta' Filermos tispikka l-immaġini tad-denfil bil-kuruna, is-simbolu tal-Alvernia, simbolu li jidher ukoll fis-saqaf. U biex it-teżori taħt dawn in-navi jiġu konservati, restawrati u miżmuma bl-aħjar mod, twaqfet il-fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Matul dawn l-aħħar 20 ta' snin, iż-żieda kbira ta' turiżmu kemm kulturali u reliġjuż xprunat il-bżonn li l-Konkatedral ta' San Ġwan jiġi immaniġjat b'mod iżjed professjonali u holistiku. Fil-fatt lejn l-aħħar ta' Lulju ta' l-2001 b'att pubbliku ġiet imwaffqa l-fondazzjoni bħala entità awtonoma u l-iskop tal-fondazzjoni kif fil-fatt jirrifletti l-istatuti tal-istess fondazzjoni hija l-immaniġjar u r-restawr ta' dan it-tempju daqshekk sabiħ u l-oġġetti li jinsabu fih. Naturalment, il-fondazzjoni wkoll hija attenta ħafna biex il-restawr li jsir huwa restawr professjonali u restawr li verament jagħmel ġieħ lil dan il-post daqshekk importanti. Il-fondazzjoni hija magħmula minn 6 membri tal-Kunsill, 3 li jirrappreżentaw il-Knisja u 3 jirrappreżentaw lill-Gvern. Il-rwol tal-President tal-Fondazzjoni huwa li laqqa il-membri tal-Kunsill li kollu kuntatt regolari mal-konsulenti tal-proġetti kbar li jkollna u koll li jmexxi il-proġett speċjalment meta jiltaqgħu il-konsulenti biex jiddiskutu regolarment kull ġimgħa il-proġett kbir tal-estensjoni tal-mużew, ġifieri il-bini tas-sala tal-Arazzi. Ix-xogħol tal-President huwa li jkun preżenti wkoll li jiċċerja dawn il-kumitati biex hekk ikun jista' jikkoordina x-xogħol bejn id-diversi entitajiet li qegħdin jikkontribwixxu għal dan it-tempju. Ir-rol tas-CEO tal-Katedral huwa rol kwalinkwu bħal kull CEO ta' kull ażjenda sew kummerċjali kif ukoll ta' servizzi. Però bil-partikolarità tal-post tal-Katedral li huwa post prestiġjuż. Is-CEO huwa inkarigat mill-parti korporattiva għat-tmexxija tal-post. Il-Katedral għandu 5 funzjonijiet, m'hemmx funzjoni waħda, mhux funzjoni pereżempju kummerċjali biss. Però għandu 5 funzjonijiet. L-ewwel il-parti liturġika. Ma ninsewx minn fejn hu ġej dal-post. Dal-post kien il-Knisja Konventwali tal-Kavallieri. U għalhekk baqalu r-rol importanti ħafna tal-liturġija. Funzjoni oħra huwa post ta' avvenimenti nazzjonali. Il-ftuħ pereżempju tal-ġudikatura, siru avvenimenti tal-Forzi Armati, l-avvenimenti tal-Pulizija. Rol ieħor importanti ħafna huwa ta' mużew. L-istorja ġejja minn 400 sena, ġifieri hawnhekk il-Kavallieri kienu jinvestu ħafna biex dal-post peress li kien il-Knisja Konventwali tagħhom ikun tal-alta kwalità. Rol ieħor huwa ta' riċerka u tagħlim. Lectures u għall-istudenti tal-Università u ssir ħafna wkoll
ħafna riċerka tal-post. Iservi wkoll bħala teatru. Hawnhekk isiru ħafna kunċerti, speċjalment ta' mużika sagra. Ikonna kunċerti mill-Orkestra Nazzjonali u jkollna wkoll kunċerti mill-kor tal-katedral stess. Il-fondazzjoni ta' San Ġwan jiena niżżoħar l-Alla u ngħidha mill-bidu immorru ħafna tajjeb flimkien. Jiġri hemm relazzjoni sabiħa bilaterali bejni u bejnhom, jiena nodni ħaġa waħda magħhom u ma jgħodduhom ħaġa waħda miegħi. U allura il-flow, aħfru li nuża bl-Ingliż, il-flow tal-attività kollha ġol konkatedral, liturġija, turizmu, jimxi niżżoħar l-Alla bħal ħarix. Il-Konkatedral ta' San Ġwan ma kienx jissejjaħ minn dejjem. Konkatedral ta' San Ġwan kien fl-1798 bil-miġġa tal-Franċiżi ta' Napoleon Bonaparte, għax qabel il-Knisja, il-Konkatedral kien jissejjaħ bħala il-Knisja konventwali tal-Ordni tal-Kavallieri. Din kienet naturalment il-Knisja li kienu jamministraw huma, li hija espressjoni ta' arti barokka, fil-fatt hija nistgħu nsejħula epiċentru ta' arti barokka u espressjoni mikrokosmika tal-arti ġewwa l-Ewropa. Fil-fatt meta nħarsu madwarna naraw dan il-wirt ta' opulenza u ta' glorja kemm reliġjuża u kemm militari tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Lura issa biex naqtaw ftit il-kurżità dwar x'għandha x'taqsam il-kalligrafija ta' Napoleon mat-titlu ta' din il-Knisja. Il-katedral huwa l-imdina, il-katedral ta' San Pawl, u l-kapitlu huwa tal-katedral. Però hemm kwestjoni aħna bil-Latin insejħula vexata questio, il għaliex propju tibda minn żmien l-1798 meta l-Kavallieri telqu minn Malta. Il-kapitlu tal-katedral kienu jħarsu lejn San Ġwan b'ammirazzjoni u xewqa li jkollhom xi ħaġa simili fil-Isqof Labini malli wasal Napoleon talbu illi ikollu aċċess għal Knisja ta' San Ġwan. L-għada stess fl-14 ta' Ġunju Napoleon ħareġ id-dekret illi Knisja ta' San Ġwan tistpoġġa għad-dispożizzjoni tal-Isqof biex juża bħala sfortunatament il-kelma tawa ma tinqarax. Kien hemm diversi attentati biex jaqrawha kemm minn studjużi Franċiżi, ma tinqarax. Il-Knisja interpretata bħala kon-katedral, u x'aktarx li forsi hekk kienet. U jidher li dak kien il-ħsieb ta' Napoleon, għax jumej wara fis-16 ta' Ġunju ordna lil Monsinjuri tal-Katedral biex kien hemm 20 Monsinjur, 15 minnhom jibżlu San Ġwan biex jamministraw minn San Ġwan. U jidher li l-intenzjoni tiegħu kienet li veru iħalliha bħala jikkonċedija bħala konkatedral lill-Isqof. Id-diffikultà kbira, rivalità bdiet meta ġew l-Ingliżi. Kien hemm it-teddida li l-Anglikani protestanti jieħdu San Ġwan bħala l-katedral tagħhom. Fil-fatt mbagħad fl-1840 bdew jibnu il-katedral tagħhom li hija ta' nisfel ħdejn l-Auberge d'Aragon. L-iżjed diffikultà kienet fi żmien il-Gvern Laburista fi żmien Mintoff
1956. Il-Gvern Taljan kien offra li jirrestawra il-dekorazzjoni ta' San Ġwan il-Kwadru Kbir ta' Caravaggio u San Girolamo fl-Istituto Ċentrale del Restauro f'Ruma. Meta waslu Malta, b'sorpriż ta' kulħadd, minn flok titpoġġew dwar San Ġwan ħaduhom il-Mużew Nazzjonali. Il-Mużew Nazzjonali fis-sala fejn illum hemm esibiti f'darijiet l-arkeoloġija. Nisqof mill-ewwel protesta u kienet kwistjoni politika li damet sejra għal sentejn. Mintom biex jiġu s-Karuku għal illi uħadhom il-mużew biex jipproteġew għaliex f'San Ġwan kienu qed ibatu minn umidità, kienu qed ibatu minn nuqqas ta' viżitaturi biex jistaw xorhom tajjeb u ma kienx hemm dawl biżżejjed, mentre daw kienu kollha ġew ribattuti. Fl-aħħar minn Tofrali se jitlef u ttieħdu lura San Ġwan fis-sakra tal-lejl. L-użu esklusiv tal-konkatedral fidejn il-Knisja. Jiġri il-fatt li jidħlu t-turisti il-ħin kważi kollu bejn id-9 ta' filgħodu u l-4:30 ta' nofsinhar kull jum mit-tnejn sas-sibt il-konkatedral jintuża bħala ħanidulu mużew. Issa iktar u iktar li l-mużew għadu qiegħed jinbena biex ikun hemm l-affarijiet ir-rikkezzi ta' San Ġwan, allura il-Knisja ħanejdu il-kelma ċediet dan l-użu għal-fundazzjoni bħala mużew. Però jibqa' jiġifieri pereżempju ħaġa żgħira forsi ridikola, iċ-ċwievet ta' San Ġwan fidejja, mhux fidej fundazzjoni. Jien niddeċidi kieku kellna niġu għal deċiżjoni aħħarija jiftaħ xew jalaq San Ġwan bħala rettur fisem l-Arċisqof għax tajjeb ngħid ir-rettur hawnhekk mhux fisem il-kapitlu, fisem l-Arċisqof. U għall-Arċisqof li jmexxi San Ġwan jiddelega saċerdot bħalissa huwa jien bħala ir-rettur jien fisem l-isqof inmexxi miegħi jgħinuni il-kapitlu. Issa jien parti mill-kapitlu. Sissa ir-rettur dejjem kien membru tal-kapitlu metropolitan. Nittama li jekk jibqa', però l-isqof jiddeċidi, ġifieri dik hija deċiżjoni tiegħu. Naturalment matul dan iż-żmien baqgħet dejjem il-kontroversja ta' min huwa San Ġwan, hux il-proprjetà tal-Istat jew il-proprjetà tal-Knisja. U għalhekk kien passaq li ħafna dan il-kompromess fl-2001 fejn ma nitkellmux iżjed fuq min huwa s-sit ta' dan is-sit daqshekk importanti, storiku, kulturali ta' pajjiżna l-iktar wieħed li jagħtina identità wkoll bħala poplu u li jżuruh Maltin u barranin, imissa nitkellmu iżjed dwar kif sa nimmaniġjaw, kif sa nieħdu ħsieb, kif ser nindukraw, kif ser ngħaddu dan il-post daqshekk sabiħ u bl-artifatti daqshekk rikki li għandna biex igawduhom il-ġenerazzjonijiet preżenti u dawk futuri. Il-Konkatedral ta' San Ġwan mhuwiex knisja kwalunkwe blan uniku li tkun dedikata lil xi qaddis. Hawnhekk ir-reliġjuż jingħaqad mal-politiku. Tħares fejn tħares simboli tal-potenza tal-ordni fil-gwerer, il-qlubija, il-vittorji, imma wkoll il-fidi. Episodji mill-Bibja jitwaħdu mal-aktar mumenti glorjużi fl-istorja tal-ordni. Il-storja tal-Konkatedral hija marbuta mal-istorja tal-Kavallieri għax hawnhekk kienu jesprimu ħafna
il-sfidi tagħhom militari, il-vittorji tagħhom. Ħafna mill-oqbra jekk taqra l-epitaf tagħhom jisemmu il-battalji li kienu fihom, x'kien jiswa għalihom. Infatti jekk tħares lejn il-ħitan hemm ħafna armi tal-Ottomani għax kull darba li inti tirbaħ xi battalja kont tiġi tagħti qima lil San Juan Battista u anka l-Verġini. It's a place for remembrance. It's a church, of course, of all places, but it's also a place of remembrance for the deeds of the order, the glory of the order, the dead of the order, and it's not such a place of doom and gloom and of death, because you see a lot of skulls and symbols of death around. It's a celebration of life. So the people who gave their life for the order, either dying in battle or being a very good administrator, all added to the self-image of the order. Because there is an image of the order from the outside world, and there are libraries full written about the image which other people have of the order. This church, this place, this Hall of Fame is a view from the inside. It's a self-image, and therefore it's maybe less critical than an image from the outside. So this is how they would portray themselves, what they stood for, what their views were of life, their mission statements, their value statements, and a lot of other things. So this is a Hall of Fame, besides being many other things as well. So if you look around here, you see all the art is a kind of holistic approach. It's a total form of art. Music was written for the church, there's visual arts, there are masses, there is history written about the church. Therefore, it is a complete package of self-image and identity of knights, individual knights, and of the order as a collective whole. Malta hija l-iktar pajjiż fis-Sawt li huwa Kattoliku. Jiġifieri għall-Kavallieri huma kienu qisu l-bastiment li kien ħajjilqa l-attakki mill-Ottomani. Allura kien hemm ħafna importanza lejn l-aspett militari, però huma kienu jarawha bħala il-dmir tagħhom li l-konkatedral li issa nsejħulu l-konkatedral jkun mill-isbaħ possibbli. Aw min jgħidlek għaliex dad-deb kollu, dal-irħam u dad-debijiet u hekk. Għax tiskanta kemm kienu dak iż-żmien jiġu nies travelers lejn Malta. Dak iż-żmien jekk inti rrid tmur il-ponent minn hawn kont tgħaddi, u mbagħad kien hemm ukoll anke li jgħidulhom il-travelers li kienu jiġu speċi bħala avventura, kienu jkunu sejrin l-Indja jew l-Afrika. U hemm travelogues fejn jisemmu il-San Juan u jiddiskrivuh bħala l-isbaħ knisja li qatraw. U għada sal-lum naħseb li waħda mill-isbaħ knejjes illi hawn fid-dinja. Fatti ħafna nies li jiġu għaw mill-Ewropej jiġu għax jafu li għaw xi kappella li tirrippreżenta pajjiżhom. Jiġifieri l-lan li kellhom il-Kavallieri li l-Knisja tagħhom tibqa' tiffunzjona bħala bastiment Ewropej naħseb leħquha.
Aktar teżori taħt in-navi fl-episodju li jmiss fejn ser insiru nafu aktar dwar l-iskoperta tal-artal oriġinali tal-katedral.